xi qabelkom ħalli Merħba, s-sifraxija dan huwa shooter gas down bħallum f'5 minuti rridu l-estu ta' domandi kollha Robert Farrugia minn Missio. Robert, kif beda l-vjaġġ missjonarju tiegħek? Fl-2015 meta t-tfal tiegħi kienu jattendu laqat ta' Children's Helping Children tfal jgħinu lil-tfal u hemmhekk skoprejt bl-uffiċċju missjonarju u xi ħadd qal li jisma' għaliex ma tiġix u tagħti daqqatita u hekk bdejt bħala volontier u llum naħdem hemmhekk. X'kienu l-affarijiet imma li fil-verità x'inti ma tmux ġast xi ħaġa spirak le biex taqbad il-mixja? Jiena kont nattendi l-iskola tal-MSSP tal-Soċjetà Missjonarja ta' San Paolo hemmhekk dejjem kienu jaffaxxinawni dawn li jmorru l-missjoni u fartijiet imbeda u ma jiġux lura. Għalija kienet xi ħaġa misteru għax ma jiġux lura u dik l-iktar ħaġa li dejjem fittixt biex nara x'jagħmlu x'ma jagħmlux eċċetera. Allura meta ġiet l-opportunità dik ispiratni biex nagħti wkoll jien hawn Malta l-kontribut tiegħi għal dawn il-missjonarji. X'inhu x-xogħol tiegħek ta' kuljum u l-pożizzjoni tiegħek? X'tagħmel? Ma l-iktar li nagħmlu ħafna meetings u ħafna laqad kif nistgħu aħna niġbru iktar fondi, però l-iktar primarju kif ħan nikkomunikaw man-nies biex n-nies isiru jafu fuq il-missjonarju, fuq l-artijiet li aħna qed ngħinu u anke kif jistgħu jikkontribwixxu. X'inhu x-xogħol ta' Missio Malta u forsi 50 kliem ukoll Missio b'mod internazzjonali? Missio Malta tagħmel wieħed minn 120 uffiċċju minn madwar id-dinja naqgħu dirett taħt il-Vatikan, taħt il-Papa u l-antana huwa li nevanġelizzaw, ma mhux nevanġelizzaw kif ħafna nies jgħidu bil-Bibja u b'dawn l-affarijiet, imma nevanġelizzaw nuru li fina nfusna li aħna kapaċi ngħinu bħalma unħobbu l-proxmu, bl-eżempju tagħna. U mbagħad l-affarijiet l-oħra huma sekondarji jiġu waħedhom. Imma primarjament huwa kif il-missjonerju x'jagħmel bl-eżempju tiegħu ikaxkar in-nies warajh u dik li nagħmlu aħna. Qegħdin l-esperjenza li baqa' ġo moħħok hekk fil-missjoni. Konċetti kulli sejjer il-Pakistan għax kulħadd jisma' b'ħafna affarijiet, però hemmhekk rajt 3 proġetti li għamlu l-Maltin, rajt 3 skejjel li bnew bis-saħħa tal-Maltin, Missio Malta bniet lil-Maltin. Wieħed minnhom huwa skola b'orfanotrofju miegħu, ġifieri daw jieħdu ħsieb anke 70 persuna li m'għandhomx ommu missier, ieħor għandu hostel biex it-tfal ma jimxux ħafna biex ikollhom l-edukazzjoni u ieħor jipprova jlaqqa wkoll u jagħmel breakfast għal dawk it-tfal li għal xi raġuni ma jiklu xejn matul il-ġurnata. U b'kollox daw jakkomodaw 900 persuna f'dawn l-iskel kull waħda, ġifieri qed nilħqu ammont kbir ta' tfal. U kemm ikun diffiċli Rob mill-esperjenza tiegħek biex jinġabru l-fondi biex jiġu finanzjati dal-proġetti? Jiena ma ngħidx li diffiċli, hija kollha meter kif inti tinforma lin-nies. Aħna waħda mill-iktar affarijiet li nagħmlu kuljum hija ninformaw in-nies bil-proġetti li għandna bżonn x'qed nagħmlu u l-missjonarju x'qed jagħmel. Meta n-nies isiru jafu, ma nsibux diffikultà biex niġbru. L-importanti li n-nies ikunu informati li bil-flus li qed niġbru x'qed nagħmlu bihom. Kien hemm xi okkażjoni li jekk għatlilek innifsek kemm jiswa kull sforza xejn xi ħaġa f'xi ħadd jew f'xi komunità tinbidel? Il-Pakistan hemm qassis li ħankunu qed ngħinuh billi nattrezzaw biktar affarijiet li huwa ners ukoll mhux qassis huwa brother ta' komunità tal-Patrijiet li dan jimur f'postijiet remoti b'karozza nista' ngħidilkom il-laqqasaw Malta kieku ma tuża, imur f'postijiet remoti vjaġġa fuq twal biex isalva n-nies u da fi 15-il sena salva 20,000 ruħ. Aħseb u għara kemm jista' jagħmel iktar ġid kif naqdu ħafna iktar u nissapportjaw din l-inizjattiva. Meta jiġi grupp u jkun tiela fuq wieħed minn dawn il-proġetti, jkun tiela b'missjoni, kif tissapportjaw intom bħala missjoni? Hawn Malta dal-aħħar snin qed nibagħtu ammont ta' nies, proprju din is-sena ħajintbagħtu 45 persuna fi 3 postijiet differenti, però mhux ġast nibagħtuhom, nagħmlu isu 5 laqat ta' informazzjoni wieħed minnha fuq il-psikoloġija, imħabba affarijiet li inti tista' tintaqa' magħhom hemm, ieħor fuq loġistika, fuq proġetti, kif jistgħu jirrelataw man-nies u daw sibnihom utili għax hekk inkunu qed nattrezzawhom bodda li ħajsib bżonn meta jaslu hemmhekk. Il-missjo il-ħajja missjonarja u tfal fl-iskejjel, x'qed tagħmlu fuq? Hija missju għandha pedament partikolari, missju tfal aħna nsejħulu fejn għandna persuni dedikati li jmorru fl-iskejjel u jwaslu informazzjoni, jwasluha b'modi differenti. Nwasluha permezz ta' crafts billi naf nagħmlu l-masaj bracelet u nispjegaw il-kuluri xi jfissru għal xi tintuża, mbagħad tistiet nintroduċuhom il-problemi u li jintaqgħu magħhom it-tfal tal-masaj li ma jmorrux skola għax m'għandhomx fejn, jew irdu jivvjaġġaw ħafna, jew inkella jridu joħorġu għax huma ħafna bdiewa allura jridu joħorġu bl-annimali. U nintroduċuhom da biex it-tfal ikollhom għarfien b'mod sottili, b'mod differenti li t-tfal jista' jżommu f'moħħu għadha biex meta jikber jirrelata miegħu. X'inhi r-reazzjoni tal-pubbliku Malti għal proġetti li tagħmlu intom missju? Jiena ili 10 snin issa u nista' ngħid li kull darba li għamilna appell
dejjem nara mirakli quddiem isiru. Aħna dejjem inkunu ngħidu ma tgħid niġbru, tgħidha l-appell ħajkun sew, imma kif qed l-ewwel aħna nagħmlu kampanja ta' komunikazzjoni, kampanja ta' informazzjoni u anki aħna stess nimpenjaw ruħna biex fejn nkunu inwaslu messaġġ pożittiv. U meta n-nies tasal u tieħu messaġġ pożittiv u tara x'inhi tagħmel b'dawk l-affarijiet li qed tafdana fihom, jiena nħobb ngħid li jiena huwa il-facilitator. In-nies qed jagħtuna xi ħaġa u aħna niffaċilitaw kollox. Prosit fast forward bħal dejjem, Robert, u nirringrazzjawk tal-ħedma li tagħmlu fejn taraw il-missju għennuhom għax jgħidu ħafna u ħafna nies u jekk tixtiequ xi ħadd ieħor bħalma u Robert nistaqsu l-mistoqsijiet, ibgħatu dawn. Grazzi Rob. Grazzi lilkom, grazzi ħafna ta' anke intom tas-support tagħkom lejn.